Weekend immarkat minn temp ċlampu, sħana, raxxa ta' xita tal-ħamrija u sema griża. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku t-temperaturi mistennija jibqgħu pjuttost għolja għal dan iż-żmien tas-sena. Tant l-Gżejjer Maltin esperjenzaw l-ewwel mewġa ta' sħana għal din is-sena. Fil-fatt il-ġimgħa u anke s-Sibt, it-temperatura laħqet 30 grad Celsius, fil-waqt li l-Ħadd se tinżel ftit għal 28 grad. Dan meta t-temperatura medja x-xahar ta' Mejju is-soltu tkun 24 grad Celsius. Tmiem il-ġimgħa ser jibqa' karatterizzat minn temp pjuttost imsaħħab bir-rieħ mill-Grek il-Vant li mistenni jkun moderat għal ftit qawwi. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ ukoll ċifri għax-xahar ta' April illi juru kif anke x-xahar li għadda kien hemm ġranet li fihom it-temperatura laħqet 29 grad. Dan fil-waqt li f'April tkejlu 13.2 mm xita, jiġifieri 5.5 mm inqas minn normal. Fl-24 ta' April niżlet kważi 3/4 tax-xita kollha mkejla matul ix-xahar li għadda. April ġab miegħu ftit minn kollox, inkluż temperaturi li jvarjaw ftit mhux ħażin, u jekk l-ewwel ta' April huwa magħruf għaċ-ċajt, it-temperatura dakinhar ma kienitx għaliex misset kważi r-rekord ta' kull żmien li kien intlaħaq fl-1950. U jekk l-ewwel jiem ta' April ġabu magħhom toma tas-sajf bi ġranet xemxin u temperaturi għolja, it-tieni nofs tax-xahar biddel xi ftit jew wisq l-istampa. Bl-aħħar ġimgħa tkun karatterizzata minn temp pjuttost instabbli, b'riħ qawwi u b'temperaturi aktar viċin in-norma klimatika. Fil-fatt, l-inqas temperatura lejn l-aħħar tax-xahar kienet fis-26 ta' April meta niżlet 9.2 gradi Celsius. Bħal ewwel 3 xhur tas-sena April kien aktar xott minn norma klimatika. Fl-istess xahar, it-temperatura medja fuq il-baħar kienet ta' 17.5 gradi Celsius, ġifieri 1.2 gradi aktar sħana mis-sena l-oħra.